Persuni bejn it-18 u l-40 sena qed jingħataw l-opportunità jresqu l-quddiem idejat innovattivi b'soluzzjonijiet ambjentali permezz tal-programm imprenditorjali Seed Green. Dan il-programm jinċentiva imprendituri żgħażagħ li għandhom soluzzjonijiet jew idejat għal startups banijiet ambjentali li jgħinu jindirizzaw it-tibdil fil-klima. Seed Green qed jittella b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, il-Malt Enterprise Junior Chamber International u l-MCAST. Il-Ministru Mirjam Dalli qalet kif permezz ta' din l-inizjattiva se tingħata l-opportunità li persuni jaslu għal soluzzjonijiet innovattivi. Din is-sena qegħdin nistennew ukoll li jaslu aktar idejat ta' prodotti, ta' soluzzjonijiet innovattivi li jkunu qegħdin jaqdu flimkien it-teknoloġija, l-aspett imprenditorjali imma wkoll l-aspett ambjentali. U li jkollna idejat li verament ikunu qegħdin jindirizzaw it-tibdil fil-klima u jkunu idejat li kull wieħed waħda minnha jistgħu jużaw fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Esperti lokali se jkunu qed jgħinu fit-taħriġ tal-parteċipanti wara ssir evalwazzjoni tal-aħjar idejat skont il-preżentazzjoni li ssir minn kull parteċipant inkluż il-kunċett, il-mudell tan-negozju u l-miri tal-proġett. Is-sena l-oħra kien hemm 3 rebbieħa tal-kampanjol kellhom sistema agrikola bbażata fuq metodi xjentifiċi għat tkabbir ta' xejjex u frott li ma tużax pestiċidi u tifranka 95% tal-ilma. Proġett rebbieħ ieħor kien EcoWash li żviluppa sapun tal-platti bla kimiċi li jagħmlu ħsara lill-baħar u lill-ħajja marittima. Il-tielet proġett rebbieħ kien Plant B li ħareġ BEP li toffri informazzjoni u idejat dwar kif wieħed jista' jnaqqas l-emissjonijiet tiegħu fl-attivitajiet ta' kuljum. L-applikazzjonijiet għal din it-tieni edizzjoni jalqu fl-24 ta' Lulju. Dawk interessati huma mħeġġa jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom fuq www.seedgreen.org.